L-erba' akkużati li tresqu l-qorti l-erba' tard filgħaxija kollha kienu magħrufa mal-pulizija. L-aħwa Adrian Naġus ta' 42 sena u Robert Naġus ta' 37 sena, magħrufa bħala tal-Maksar, flimkien ma' Jamie Vella ta' 37 sena, diġà kienu ġew arrestati minħabba qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dan hekk kif fl-4 ta' Diċembru tal-2017, 50 jum wara qtil ta' Caruana Galizia b'karozza bomba ġewwa l-Bidnija, f'operazzjoni massiċċa mill-Pulizija u l-Forzi Armati ta' Malta, arrestaw 10 persuni li mbagħad kienu nħelsu. Missier l-aħwa tal-Maksar, Raymond Naġus kien inqatel kisaħu bieret f'April tal-2008 b'żewġ tiri f'ħanut tax-xorb b'Kirkara. Sissa dan il-każ għadu mhux solvut. Adrian Naġus kien issemma wkoll fil-każ tal-More Supermarkets. Dan hekk kif kien rappurtat li Naġus kien għamel proprjetà tiegħu bħala garanzija l self ta' 3/4 euro li tal-avukat Carmel Kirkop li nqatel f'Birkirkara f'Ottubru tal-2015. Dawn il-flus kienu nataw lil Ryan Schembri fl-2014 għal din il-katina ta' supermarkets. Flimkien mal-aħwa tal-Maksar tressaq ukoll Jamie Vella ta' 37 sena li ġie arrestat fl-istess jum mal-aħwa Ġus. Vella u l-aħwa ġew arrestati f'operazzjoni li saret it-tlieta wara nofsinhar ġewwa l-Baħrija u Swieqi. Dawn ġew arrestati fl-istess jum meta Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu beda jiskonta 15-il sena ħabs wara li biddel il-verżjoni tiegħu u wieġeb li hu kien involut fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. F'April tal-2014, Muscat ħelisa minn xifer il-mowt meta safa fil-mira tat-tentat fuq ħajtu meta ħareġ mid-dar tiegħu fl-Imsida u kien irnexxielu jsuq lejl assa tal-Imsida. Il-Koħħu huwa implikat ukoll fis-serqa mill-Kwartieri Ġenerali tal-HSBC f'Ġunju tal-2010 fejn tressa l-qorti b'16 akkuża bil-każ għadu pendenti. L-erba' filgħaxija tressa l-qorti wkoll George De Giorgio magħruf bħala ċ-Ċiniż li flimkien ma' Alfred De Giorgio l-Fulu u Vince Muscat kienu tresqu l-qorti brabta ma' qtil ta' Daphne Caruana Galizia. George flimkien ma' Alfred huma l-allegat eżekuturi fil-qtil ta' Caruana Galizia.